Insellmilkom. Skużawni naqra ħammeru plan mod. X'differenza qegħdin taraw illum? Jiena u l-Fido it-tnejn m'għandniex attakk nervuż. Dak qed jilab tad-dinosawru. Jilab biex jilab tad-dinosawru. Illum għandi aħbar mhux tajba. Diġa qiegħda u bitromba dil-Maħmuġa. Għallu kaza dak il-qattura tisraq il-kazini missu jistħi daħal il-konvent tas-sorijiet seqrom bil-bisi tas-soru biex jilbsu huma u jmorru l-qarb xaru kaza. Sorry, xo xenità ma żommlux dak il-qattus. Dal-għoddu li bsa skupja blu. Il-bieraħ skupja ħamra. Daqqa ma dak daqqa ma liħor ġakbina bil-qattus kollox. ġakbina għandak miex fuq. Mela. L-aħwa, ħankun daċi bombastiku. Għafna mi ħajitħaq. Nix nasal għal-punt, għax il-lum kiku tab kem sibna t-fixki. Għax id-deċidejt, l-intikom, Fido, ċet kisserem. Intikom, din il-bxara, għax għamilt il-kalkoli tijaj, l-aħwa meta nitkellem jien, lajn Nostradamus, lajn xi profeta, lajn xi fortune teller, lajn dak tħaltu nix maħat. Jina minna tkellem jiena kull ma nagħmel il-kalkoli tiegħi nagħmel is-somom 1 u 1 jagħmlu 2, 2 u 2 jagħmlu 5, 3 u 3 jagħmlu 6. U nuża s-sens komun forsi għaddat u hekk minix tajjeb. Imma meta nibda naħseb u nerġa' naħseb u ma naqafx naħseb il-verità qas meta norqod. Meta norqod ma naqafx naħseb u anke meta nikdeb ngħid il-verità. Għattus illum nagħmlu qudiemkom insajru mal-ispagetti, illum ma xrajtx il-ħamax ma kienx hawn Ġorġ. Għattusni kollu. Qed jagħmel s-suba Maħmud. Għaw it-tfal taħdejna miskin għandha 7 it-tfal. Qed jgħallimhom ukoll ħajqabbadhom it-triq. Ħanxarabula, ħanxarabula. Forsi jaqa' jibża mill-mrak il-qattus ta' forsi jibża jaqala. Ma jridx jaqa' li ma jaqax. Tamil il-mawul ta' sħana, ġat nisħon. Għanda dwejja fuqa. Xrat riċipetto ġdid, ta' titkessa bih. ħagġet bih bis, ta' dublet u riċipetto. U ġaketta tal-ġins, sabiħa kienet għanda 9 sena. Kollox imkemme, xaħeċ ħadita tal-modija. Ta' d-dijom naqra. Mux għaw, ta' għaw isfel, ta' iħabtu ma' kubteja, ta'. Maħmuġa ta' trid, ta' daħlet 4 l-lum Russi, ta' daħlet 4 Russi l-lum. 4 Russi u 4 jisom kapellatta, ma nafx mill-li ma pajjiet huma. Jisom daqxie mċaqalqin. Kienu. L-aħwa, Fido, taj. Inti kalla dobxi, ta' basta Fido. Kemm inti għajja? Tot lab ta' dinosawru, ilabbi. Ilabbi. Rajtu kemm joqgħod? Dak kun iġab ta' dinosawru, ta'. Xi sħana. L-aħbar tal-lum, l-aħbar tal-lum. Serħu moħħkom sa' 15 oħra il-Carnivirus tiġi biss memorja. Issa min għandu il-fidi fija, isarraħ moħħu u get well soon u jaġej mura x-xogħol u l-ħajja normali. Min ħajoqgħod jisma' minn ħaddieħor jagħmel u jisma' minn ħaddieħor. Però tinsew x'in apposta spajtilkom dak il-video tal-Love in Malta. Kontini wissin li ġej dan iż-żmien. Mhux għax jiena Nostradamus u ċikku Ġwanni u Martin. Jiena kont naf li ġej dan iż-żmien għax bir-ritmu da meta tara żiemel qed jeqleb
tinduna li mhux ħajrbaħ it-tiġrija, l-istess beda jiġri fid-dinja, kulħadd jeqleb. Mhux kwestjoni ta' sessor, ma ħaltux il-ħass mal-gas. Ħudu minn hawn Malta ħalli ma nurikomx l-istampa dinjija. Kif dejna nimxu? Nkunu onesti, la hemm politika, la hemm nazzjonalisti, la hemm laburisti, la hemm partiti laqas ieħor. Inkunu onesti. Onesti? Mela. Kif bdiet timxi Malta? Kif bdiet timxi Malta? Wieħed jaf il-ieħor, l-ieħor jirranġa l-ieħor, l-ieħor għax ikun ma dak, kellem il-dak li dak ikun mattali, l-ieħor kellem il-dak għax ikun mattali. Kulħadd jakkwista xi ġob jew ieħor minn maħna kapaċi, kulħadd jakkwista xi post, kulħadd jakkwista xi ħaġa li ma ħaqqux. Il-miskin li ma jaf il-ħadd, li ma jaf minn fejn għandu jgħaddi, li hu daqsxejn miskin tista' tgħid normali, l-onest, spiċċajna naħdmu għall-imbruljuni. L-onesti jaħdmu għall-imbruljuni ma' żmini, dat insemmilkom. Toqgħod jew tisfrattaħ dak il-qattu żibel, ja żibel, bħal side. Bil-kop naqblu, mur, inżet, għarma naqblek miegħu. Ejsa, jaqammil bħalu int. Maħmuġa, titfall bew barra, ta' fil-barmil. Tamlu naqda ta' titfaw barra. U jiġi qoddim Karmena meskina, mbagħad toqgħod ixxommu Karmena. Għandha dwejja fuq hawn breakdown għandha dwejja. Basta bil-noċċaru bil-kuruna tferfera l-emmula u xaru kaza, basta kollha quddisijiet, tagħmel vendikazzjonijiet lin-nies. Maħmuġa ja. Niġu għat-tema. Spiċċajna li l-onest irid jaħdem għall-imbrulju. U dak għaxxaf il-dak, u għaxxaf il-liħor naqra. Tiela tarġa, u min jaħdem nieżel tarġa. Spiċċajna, kif ngħidilkom dejjem, mit-kaptan. Baħrejn xi tnejn jew tlieta kif jista' jkun mit-kaptan. U żewġ Baħrejn jew tlieta, spiċċa kulħadd jagħti l-ordnijiet hawn Malta. U min jaħdem huwa ftit għalkemm. Intkom m'dewx tifhmu dak li mela m'hawnx min jaħdem ovvjament. Imma l-barranin dew jagħmlu ix-xogħol. Il-Malti din il-motto tiegħu mhux il-gvern irid il-barranin. Ħajaħdmu l-barranin. Il-Malti qed jikolilu. Dik il-motto tal-barrani, imma mbagħad. Kemm ħadd issopportik Malta? Id-nubiet jakkumulaw, id-nubiet għalkemm forsi Alla sal-aħħar illum il-ġurnata imli xi qaddi ta' xekka 10 ħżiena, forsi jekk mhux il-number 1, il-number 2. Id-dinja tibda teħżien, u x'jiġri meta d-dinja tibda teħżien? Awtomatikament id-dinja tmur għall-ar, da ma jistax ikun inti talef bil-ħobs u tippretendi li jkollok oġol ta' 4 tunellati? Tistennix li talef bil-ħobs u jkollok bajt b'saħħtu? Tippretendix li titma' bil-ħobs u jkollok fenek daqshekk? Għax fenek kollu għalmi kollok biex infehmkom jien. Hekk beda jiġri, tini u lura m'għandek xejn. Ma jistax ikun tini law. Trittati. Trittati lid-dinja, trittati lis-soċjetà, trittati lin-natura, għax fl-aħħar mill-aħħar mbagħad jiġri xi ħaġa li dawk tal-puppati u dawk biex niftehmu bħal ħaddiema jiġu ugwali tbeżbiżilhom, però mbagħad jiridu jgħaddu 100 sena biex jerġa' jiġri xi ħaġa bħal di biex il-bniedem isib postu ta' bniedem. Għax hawn ħafna nies għax ikollhom 4 xelin jaħsbu li saru għall-għad f'daqqa waħda. Però daw in-nies ma jafux. Li in-nies ġenwini huma protetti minn Alla veru li huwa wieħed, però mbagħad hemm Alla toħra illi ma tafux bihom intom. Għax intom minn għalikom li ħorrox borrox u bil-flus tagħmlu kollox imma qed jarralkom. Xi kultant teħdu tidrisa li ddaħlu dembkom fejn għandkom iddaħluh. U tindunaw li daqsintkom daqs l-inqas wieħed tiswew. Mhux biex ngħajjar, però qed inwissi. U għalhekk għamilt il-kalkuli tiegħi.
li wara 15 għaw Malta ħajaddi kollox, pjuttost li għaw 4 bulijiet li mhumiex jobdu. Ir-regolamenti, imma ovvjament għaw Malta tobdihom ir-regolamenti għax hawnhekk mhux min inti u suppost il-liġi u suppost tagħmel hekk il-min tkun taf hawnhekk inbilli jagħmlu il-multi 3,000, 10,000 biex tagħmlu 20,000, min ħajħallasom dak. Mela jiena kieku jtuha li dik. Fido, bejġej warajja. Ma nistax naqgħu. Għadem. Kieku jtuha li orrajt nħoss semma daw ħallek min joħroġ ikun karantina. 3,000 għalih jaqlaħħom 10 minuta, ma taħsbix li qed ngħid xi ħaġa bombastika, in-negozjanti li jbijawlek xi 10 postijiet kull ġurnata, li jikrulek 10 postijiet kull ġurnata, li jom peanuts. Imma għal-ħaddim huma ħafna 3,000 euro. 5,000 euro. Mhux bil-fors. Aħna qatt ma naslu mkien u anke jekk stess jieħilhom, għandu kif huma daw is-sinjur li jistgħu. Tkellem naqra l-dak u kellem il-dak u jien ħankellem lek il-ieħor mbagħad nirranġaw. U mbagħad inti tħokk li dari u jiena ħoklok darek. Naf kif naħdmu għaw Malta, naf kif naħdmu s-sistema. Jien inni kon daqshekk nafa. Mhux il-min int, il-min tkun taf. Allura jien dejjem kont niżattat minn tkun żgħir. Man nies kbar insomma. Li jkunu daqsxejn jagħmlu ħoss fil-pajjiż. Isma' jiena naf il-dak ta' pereżempju naf il-ċikku. Naf il-dak. Biex nixbor. Daqsxejn image u forsi mbezza xi ħadd imma. Finalment tasal fi-stat feta tiegħi għandi 40 sena li tinduna kemm konċuċ, kemm konċuċ u kemm konċuċ. U attent il-min tammiraw. Għax wara 40 sena forsi jagħmlu żgħir. Intom tispiċċaw, bħal per eżempju kodna mira ħafna il-ċikku fenek, il-misrum, il-ċikku fenek. U spiċċaw jifallu, ġifieri. Però gburi, li aħjar immetajt il-ċikku fenek, tagħmel li xi ministru jew prim ministru tagħmel li kellna, ġifieri għax. ċikku fenek bit-tajjeb u l-ħażin tiegħu ta' fejqiegħat miegħu. Ministru u prim ministru mhijiex insemmi għal dan tani għal ta' qablu hekk, imma in ġenerali. Sakemm joħodlok il-vot jibqa' raġel ta' għax imbagħad meta tiġi xi ħaġa bħal di tal-karnivirus. L-ebda Prim Ministru jew Ministru ta' ma jmur minn ta' quddiem biex imut flok l-ewwel ċittadin ta'. Basta ċ-ċittadin l-ewwel u l-ewwel Malta u l-ewwel aħna wliedna ħibi. Ibbossilhom il-poni mbagħad ta'. Biex tkunu tafu. Ara ma taħsbux. Li dan li qed ngħid jien ħeġgħidulkom xi ħadd ta'. U jiena m'għandi kontra ħadd laqqas kontra min wissi il-pariri tat-tobbu ma tajbin. Imma ħuduha bis-sens komun, l-aħwa ħuduha bis-sens komun. Intom qegħdin hemm. Forsi kulħadd għandu l-min iħobb, xi anzjana, ommu, nantu, missieru, tiju. Irraġunaw b'moħħkom din, ma tixkun xi skulant. Xie bravu biex tifhem għadi, di sempliċi, jena nitkellem bil-mod jifhimni kulħadd, m'hemmx għalfejn jkollok togi, m'hemmx għalfejn jkollok jitri wara darek, jew quddiem ismek, jew lem jew law. Għas ikollok mhix bħal di ta' xkull blumer għandha kull lupu slali u patenti. Maħmuġa! Emmeda ta' parsi tonxor bħalissa. Għattus qed jonxor ħwejjeġ ukoll. Jaħasra taħqru. Dan huwa krudel ta' tal-annimal. Fejnhom tal-annimal wejfer? Fejnhom tal-annimal wejfer? Qed qabdu jaħsel l-art jaħasra. Jisu Cinderella, il-tripsu ta' Cinderella bil-paparor, tarmilu z-zarbuna biex joqgħod jirrixti ta' Cinderella, taċċajt ma jistax igawdi l-ġoventu tiegħu, mela. Għandha għamel fuqha. Tiddubbhom dawk ta' dik tiddubbhom ta' anke l-pedini ta' tagħmilhom fotokopi biex toqgħodu attenti. Anke l-qattus ta' jagħmel iċ-ċekkijiet folos ta' biċ-checkbook u jagħmlu fotokopi. Għatandu checkbook tal-Mid-Med Bank, mux bieċa ġetna, l-għu jaħsa jkun xieħu u jiblaħħa, tal-Mid-Med Bank għadu jgħamil ċekkijiet. Mela, fejn kont wasal? Le, ħajlkom di. Dil bieċa xogħol tal-karnivirus. Għaxin kultant ngħid possibbli nbissa u bravu f'dal-pajjiż, imma possibbli nbissa u bravu. Inselmilkom. Għal dawk il-ġodda ġdaħlu daqqa waħda. Fida! Ejsa! Ifmawni.
Intom ikolkom xi ħadd teżis id-dar ikun daqsxejn anzjan, ikun żgħir, ikun kbir, kbir, żgħir, mhux ta' kulħadd l-istess. Bir-rispett lejhom u għax tħobbuhom. Jiġri xi ħaġa fil-familja, jien naf tweġġew. Jew l-aħħar isqat tweġġalkom xi ħadd, jew tiġi xi disgrazzja. Tmorru tgħidulhom tkellmu dritt, jew taħbujilhom u twilhom bil-mod, jew ma tgħidulhom xejn. X'tagħmlu intom? Ġratilkom xi ħaġa biex niftehmu, ma nsemmu xejn. Ġralkom xi ħaġa. Għandek missierek jew ommok anzjana, tgħidulhom, ittulhom bil-mod, jew ma tgħidulhom xejn. Tlieta. Jien nippreferi l-aħħar waħda li ma ngħidulhom xejn. Għalfejn? Għax nirrispett tagħhom. Għaliex importani minnhom, għax jekk jinkwitaw, jiġilhom xi ħaġa. Allora x'inhu l-interess ta' daw il-kbar, ħalla ma nsemmix ħadd jew ieħor, li xandar, li joqgħod kull darba jtikom tajja fil-patata. Kemm mietu, kemm daħlu, kemm ħarġu. X'inhu l-iskop? Qed tiġu miegħi. L-iskop huwa li jittestjaw dik l-iskalora tal-imbeċillizmu ta' moħħkom. Jaraw kemm intom poplu beżżieħ jew m'intomx beżżieħ li tagħtu każ. Mhux, ifhimni, din ma titkejjix kemm toħroġ barra. Illum il-ħajja ma titkejjix minn barra, illum il-ħajja titkellmu fuq Facebook fil-fatt l-iktar liġijiet li jsiru huwa minn fuq Facebook. Fil-fatt jekk taqbad miegħu tibgħatu jieħdu barra ma jiġri xejn, jekk tibgħatu jieħdu fuq Facebook għandek titla' qorti u għandek każ. Diki, ħalli jaraw kemm intom b'rispett kollu mirrix ngħajjarkom x'moħħ għandkom. Kemm tibżgħu fuq Facebook dawk il-messaġġi kollha negattivi. Dawk li tixxerjaw imbeċillament fuq dil-karnivirus. Bħal tas-supermarket l-istess, però l-Malti. Jien għamilt analiżi, jien għad-nies jarawni, jekk tidu għamlunek, ma dux temnunix. Mux minn kull parti ta' d-dinja, ta' barra minn ħafna postijiet, barra minn Malta. L-uniku pajjiż ġo Malta, ġo d-dinja, hija Malta, li mux il-Facebook jiddependi mill-ħajja tal-Maltin, il-ħajja tal-Maltin tiddependi minn Facebook. Għax jekk jaraw ritratt, tanka ta' tfajla u ġuvni kropjat, il-bellezzjat, u kif tajdu għaw, b'dak li ħafna nissejħulu l-giddib. Għasir naxxilhom jindunaw. Mux biex nkun offensiv, pero tindunaw mill-laqizmu. Rħila li għawla arġie specialment ta' n-nisa ma tanċaw. Li jfawruhom bil-lajkijiet, la jalla tijom bil-lajkijiet, mela jisidu tuħom bil-lajkijiet, n-nisa tuħom bil-lajkijiet. Imma tindunaw bil-kommenti banali, tindunaw billi tuħom fastidju sessuali, xarru kaza, kemm intom maħmuġin. Xarru kaza, xarru kaza. Min hemm tindunaw? Li ħafna nis naqsu milli joħorġu barra kif nagħmel jien jintaqgħu man-nies. Jekk għandhom jabbu mara jabbuha wiċċ in wiċċ, jitkellmu wiċċ in wiċċ biex joqogħdu jilaqgħu, jalaqa minn fuq il-Facebook. Il-Facebook hija biex titkellem urreb, però ma jfissirx li għax mara tkellmek. Ifisser li għandha grazzja miegħek u tmur miegħek. Imma x'inhu l-punt għax mhux il-punt li noqgħod ngħajjar laqin u mhux laqin. Illum mhux ħanajdlu proset il George tal-laħam għax illum kien magħluq il-ħadd. Però xorta nselli għalik George, sellu għal George, sellu għal George u sellu għal George. Nixtieq inselli x'qalti li jgħidulhom dik għal grupp ta' għal Ġurdin, għal Mawsi u għal Ġurdin mill-Birgu. Inselli għalikom ta' għal Ġurdin. U jekk hawn xatt ma sellejx għalih, jiddispjaċini u paċenzja. Il-punt huwa dan x'kenux. Kemm sarħin u kemm sarħin. Fido! Ma nammillix xi mosta x'qiegħed fuq Facebook. Toħroġ li rsina, tasib ħasbit xi granita jew ġelat. Tak mhux ġejm, tak mhux ħammur. Ja,
Ke schifo! Ma tarax, ħasbit li sibtu fil-Coco Pops di. Ke schifo! Mur ma dak il-ġemel. Salaħ balaħa! Baħa! Ankelmu bil-lingwa tijaw biex imur tija. Biex imur. Go hulhu! Hulhu gru! Jidna bħafna lingwi. Jitlaq imur maħħa. Għaxet tattanta li. Salaħ! Parħ grużu! Salaħ grużu! Intom ma tifmu xed inkelmu bl-ispan. Bil-lingwa tat-tarbux dik tad-desert. Bil-lingwa tad-desert dik. Laħba ġemel kalama ħalus. Tara kemm mutaqem tkun taf il-lingwija ħatafa hemm. Ħajqot isammar issa. Fida, okwi. Anka l-qattus bit-tarbux jitħalli jżomm mat-tema. Itpejpu x-xixa hawnhekk u l-bejt għandu riħata tamal. Qed ikru t-tamal u għadbuhom l-klieb. Għal jibdaw li xi ma l-klieb. Iktar ma nżommhom hekk jiena fuq il-food, dak il-food hekk. Orofak food. Iktar muma fini l-klib tiegħi, iktar muma fini. Ma fimtuħ xirrit ngħidilkom jien mhux jiena Nostradamus dak jew ieħor, esperiment biex jittestjaw l-intelligenza u l-injoranza tal-pajjiż. Is-sintkom Malta sfortunatament ma superatux dan skont Facebook, però tal-Coronavirus di ħataddi. Forsi għandna 15 ġimgħat l-iktar il-maksimum għetikom xar li nkunu kollox imsaffi. Taħsbux li għet nivvinta. Joħbat rasi, joħadni l-whisky. Kieku naqbad għana xej il-program. U s-sejtkom ta' s-seba baqrit xoxnin u s-seba baqrit malubin li kilu il-malubin li l-xoxnin. Issa t-nedilkom di. Li wara snin ta' jasar, f'dan il-kas ta' Malta huma biz ġimat, fortunatament, għax il-Malti bit-tajja pu l-ħazin tijaw qalbu tajba, u l-alla ma neseħx għal kollox, mux għaxina xie għaddis, jow għat taħbu xie messaġġer talla. Dil-burraxka ħatadli, pero fis-sewa ngħidilkom li ma jaddux 100 sena bħalma kien hemm distanza bej dawn il-ġrajiet tal-pesta tal-kolera tal-Coronavirus l-oħra, araw id-dati minn għandu maħu postu. Li ma jieġa xiġri xi ħaġa ar minn din, pero ma nistax ngħidax malaj jaħsbu li qed nimmaġina jew l-illużjonijiet u nsib ruħi fil-inkwiet. Ma nistax nirrivela. Jiddispjaċini. Anzi, għattilkom mhux biżejjed, iktar minn biżejjed. Jien qed ngħidilkom, mhux suppost għattilkom biex isserħu moħħkom għax fil-verità malli jgħaddi kollox huwa l-arda dil-Coronavirus kemm ħajinbijaw kalmanti għax uħut minnkom għamditom depressjoni. Waħda ħabba l-inkwiet tal-Coronavirus. Dak il-qattus nasib daħal ġew. Fejnu l-apparat. Għajdilkom. Kif nirraġuna jien. Għajdilkom di waħda tal-Coronavirus u tnej tal-li għedin ġewa xħafna minnkom ma jisabburdu ġewa. Nisambat nisibikom soluzzjoni. Għaxsib daħalli ġewa dak il-qattus. Fejna jeda. Zomma. Il-bullet għal-fajta. Fejn ma jisibiex. Għax tikkarga ħarira. Di taħsbu għawi xejta di homing missile di. Rajta, l-iskartoċ kif joħroġ, Imma għandi biċċa nieqsa mhix taħdem, imma s'issa ħadmet biċċa. Għax biċċa tibatu li bil-Eurofak. Jew xini di, jew. Revolus, bil-Revolus, sorry, ħadbal, bis dak xorta waħda. Għaġobban tal-ħak,
Jena nħokku jien il-ġobon għax. Bla ġobon, laġi ma jishtajjeb, Il-parabola da għal minn forsi mandunax huwa il-salsa kemmi tajba il-salsa, gofi. Miex imdorjati kolla ġin il-gofi miskina. Pappi gofi. U kemmu tajjeb. Tara kemmu tajjeb sustanzjuż dak. Kultant inti kolla ġin. Kemmu tajjeb laġin, kemmu tajjeb għanħu oħra għax irrid nikkalkula l-karboidrati. Għawdu ki, għawdu. Għax biex imbalina jaraw li nixbdet laġin da. Għatma raw li nixbdet. No, fimtu għal-pun. Il-parabola. Ok, sfido. Pasta sfido. Ikkajma, Ok. Kemm inti nqaret? Paċċu għaldi. Waħdu tala video illum. Sibi video. Fido, you are not in the education, A lot of people in the watching of the barra. Ejsa. Kemm inti nqaret? Si. Għalli kolla. Ok, pasta sfido. Cool da. Kemm inti nqaret fido. Il-parabola. Pasta sfido. Għale, għax nikollu l-ek id-dinosawru, impappir jinta, kemm inti nqaret. Għattu ħalli n-nabja kofi u dik pappik mill-ewel. Rajta kofi, dik ta' seba kwita ta' dik trenja għal-kalar kofi ta' inqajib, għala xo dik men. Ikmu kofi, għamela jieħ. Għanti spagetta ħabba sustanzi. Għala kofi. Tara kem ta' dik tal-bsaxħi tabda l-spagetti da' spagetti ħedi. Inti għajib, inqajib, inti. Ej, inti kalla doksi. Ej, kemm inti nqajib? Dak jifraħ, tara kemm dik. Tara, dak kilab ta' dinosawru, għaxet jara Jurassic Park kull filaġija, ovvero, sibi. Ikkajma, sibi. Kull paċenzja. Lek xojtu jħobbinu. Tara kif ibusni, kemm muħelu dak għax ibusni, ma jibusni jek tal-vampires dak ibus. Tara kemm muħelu ma jikdimlix widna dak ta' xisħana u xisħana. Il-parabola. Dal-waqt namilla l-mossadita. Azzitni. Kemmi, tajba n-Nutella. Il-parabola. Alright. Tal-fenek u l-pekruna. Ikun hemm fenek,
U jaqbad il-fekruna u jgħidilha imxi mmorru nagħmlu tellieqa fekruna, imxi mmorru tellieqa. U l-fekruna miskina timxi bil-mod, baqgħet timxi bil-mod, il-fekruna tax kemm imxiet bil-mod. Oh, Fido, fejt lajt, jisek bungee jumping. Kemm jitqareb? U il-fekruna inqareb. Għamlek diġi. Għafra min jgħid li biex inneħħih il-Fido, pero il-Fido pjuttost li jkoll neħaj mhux ħanneħħih. Jiddispjaċini. Kellu bżonn il-gidmit li laqadna fil-ħajja ikunu gidmit mal-kelb mhux mal-bniedem l-aħwa. Qabel Fido. Dak mhux għax jikdem, dak tasbu jikdem, dak ikun qed jiċċajta, dak għax qed jagħmel għal qattus u joqgħod jitkessaħ kultant, imma mbagħad la jikber tax kemm ikun matul. Antik naqra ġella. Għax bil-ħelu jikkalmaw il-klib, mhux biċċajx, bil-ħelu jikkalmaw. Għasim. U kemm tajba. Anta noqgħod kopi. Għax tieħu għalija. Kemm tajba n-Nutella. Ma għatix tieħu ħafna għax tħaxxen. Xisħana. Il-parabola. Meta l-fenek qabad l-fekruna taħt ideh għallim xena motelli fekruna. U l-fekruna miskina timxi bil-mod. Kulħadd jaf li l-fekruna timxi bil-mod. Jaw, Fido, għatwaqqa għalgofi, isa, inqajab. Isa, bas, kunċ inqajab. U il-fekruna għadlu mela namluwa, mela. U l-fenek tila iġri. U l-fekruna imxid bil-mod. U l-fenek rebaħ. U l-fekruna baqat lura. Xtallimtu minn del-parabola? Illi min jimxi bil-mod jasal kmieni. U l-fenek għalla kemm jinċux. U kemm jinċux, daqt ma smajtu għaveru. Nifħu telefonati. Illaħu kemm sarħin. Xisħana. Separaw immur ximkien. Taddu li xaħat għodu bxejn tom illum, il-lejla mmur ximkien jien. Ħanċempilla naqra. Ma barra ħanċempilla. Biex xalot nikxeb tajċ ħanam biex ma namilx. Wahda mux il-dieta maħmuġa di. Ma nħobbom xek jiena minn 20 sa 40, toħdux għalikom, ma l-oħrajn mbagħad ikunu għadhom sewwa. Mbagħad naraw skont is-sitwazzjoni, għax hawn min ikollu iktar ikun orrajt, jiferi jkun hemm xi waħda pereżempju jkollha minn 50 lem. U skont kif inkunu, kont hemm bħalissa orrajt, bħalissa inni naqra issa. Għax kuraw it-tfal jarawna, kiku għedin waħedna għedilkom il-situazzjoni kif inhi, għax kulħadd jieħu ritratti miegħi, kulħadd jiġi jersaq miegħi, u mbagħad nispiċċa norqod waħdi taċċajta jaħsbuni xi pappaga ġo gaġġejn jew xi tigra, tan-nek biex tkunu tafu, dejqtuni, mbagħad niġi biex inxomm il-fjuri kulħadd bil-hay fever. Taċċajtu. Mela, għan telefonati. Fuq it-tema, ek joġobkom, fuq it-tema. Għan battajlum il-ħat ta' għajjajt, bis-sajt għajjajt laħwa. Niftaħ telefonati. Fido. Tistaw iċemplu tal-VIP, l-oħrajn. Hello. Fido. Alright, kif aħna sabiħa? Sabiħ. Da ma nismajt daw. Alright, jihdi, kif aħna? Fido. Tiħxeba. L-ewwel ġuġ zar ħafna.
Kif inhu, kif inhu, kif inhu? Żewġ punti żgħar ħafna Adrian, nixtieq ngħid proset kbira lil dawk it-tfal li tixxerja l-videos tagħhom inti kemm huma bravi. Bravi ħafna daw. Kemm nieħu pjaċir narhom Alla jbierek jalla kollhom is-saħħa huma u min jieħu ħsiebhom u l-ġenituri tagħhom. Għax veru tfal bravi. U d-dini waħda biex nerġa' nappella biex ma nallarmawx nies. Għax illum qalu li wieħed bil-karnivirus u ma kienx veru. Smajtaddo, għax xnajdilom jien, smajtu jbost il-poni. Ma jgħatux kas najdilom jien, xkull wahda. Mitċaħat biex jinkwetaw aktar in-nies mentri mbagħad il-Ministru għalli mhux vera, ma mitħadd. Fuxu. Nara t-temtrawa. Isna falsar. Pjuttost li jieħdu 4 lajkijiet jallarmaw in-nies. U rridu nirrispettaw il-familji ta' dawn il-persuni. Kemmu manjuranti. Ġifieri naqbad bil-virus. Mussa, wow. Muxek. Kemm hawn minnu pastas, ħalli ma ngħidx ignorant. Sejjed, veri sorry, ġifieri dawn l-affarijiet inaċċettabbli. Għalija dawn l-affarijiet inaċċettabbli. Taċċajja. Kemm inselli naqra għar-reqqi. Mela. Selli, selli. Għal sieħbi r-reqqi u għal sieħbi ta' Sheffield. U ngħid ukoll ġifieri proset lilek tal-programm. U kemm nieħu gost narak top l-annimali. Mela, inqareb, kemm int inqareb, alright? Grazzi ħafna, bonsoir. Grazzi sieħbi, għedġem. Ciao. Kemm inqareb. Kemm sarħin, dal-waqt intalentax, kemm sarħin, Hello, Drino. All right, yo. Alright, Drino. No, għandek għasibna l-programmi, Drino. Iwa. Pete, Għax ħaj għoġi kestata. Għaja kem ħajbġu. Għajdi. U kem taftix bil-spaghetti, Drino. Ux, ma tanġi kol spaghetti. Pasta sfido. Ok, għadni n-teħi, ħajħossom. Ok. Tara xibki. Għatjibki. Għet jisimaw? Intu, right? Alright, jena ħaret. Ħajfellak naħat tifel jibba. Mela, it-tfal iġu l-ewel. Drino, alright. Alright, ja. Nistenejlek proset ta' program. U b'qasajjerek. Grazzi. Għaxkom għazburin bik l-barmlejzi. Xinu? Għaxkom għazburin bik l-barmlejzi. L-Ingliżi? Il-barmlejzi. Il-Bormese number 1, il-Bormese tal-ġen, Emmek għandkom monument tal-kbir minn top, u jena bħal minn top għadna għatma rajt. Kompli. Alright, jiebi, ħadgħot li kellibdek. Thank you. Ciao. Grazie, jiebi, remember. Kemmu tajjeb l-spaghetti. Kemmu tajjeb. Nibna m-nuktar spiss l-spaghetti, taċ kemmu tajjeb. Hello. Hi, Adrian. Hello, alright. Hi, Eva. Intu alright? Mux ħaddin inti. Alright. Hello? Yes, I'm on the line. You're on the line? Yes, alright, you alright? Yes, very You're speaking very English. You're speaking very English. Yes, I really appreciate that you include us, the English speaking, in your program. Yes, I of course include the English speaking. I of the English bulldog I very like. English bulldog best in the dog because you masturbation with the dog you problem, veru? Jekk tinkwita l-kelb, veru problem in the bulldog. So I would like to send my best regards to Emmanuel Lupin. Emmanuel Lupin, yes, and yes. I'm no Lupin and Jigen and Margot, and very much. Yes, you're a very intelligent person. Me, when I was bambino, I always with Margot very like, Margot nice. Margot, nice lady, Margot. Oof,
If it comes Margot, I marry her. But it's in the Cartoon Network. Yes, of course. So Lot of gentlemen like Margot, huh? Lot of gentlemen. Because we have the imagination of the stupidity of the التفهم. When the imagination is too much, is in the craze. Fem ġiveri jek toqt immaġina inti, per eżempju, dik tirrelata, because not of Maltese, not in the understanding. I explain in the Maltese. In Maltese, yes, explain in Maltese. Meta l-bnidem, per eżempju, immaġina xal Margot, f'mara reali tiġi mara sabiħa. You understanding in the English? When you in the Margot and you see it in the real, veru? Yes. Where you in the calling? Me, I'm from Russia. Russia, da, Kozakko, Rasputin. Yes, Rasputin, big man. He was big and strong and very big. Rasputin, big man, Adrian Tigerman. Yes, Rasputin. Me very Rasputin, Kozaki, Rasputin, Putin, and Russia very strong. Russia. Da. Ukraine, Russia, same. Now we have tigers and lions in the street. Yes, me have tigers in the neighbor. Here is watching with Your the. dog is a tiger. Your dog is a tiger. Yes, the neighbor is the tiger. The neighbor has the small The neighbor is a witch. cyber tooth, very dinosaur. Yeah. All right. Okay. Thank you. Good Very night. nice to understand you. Yes. You call. I like. You know. Yes. You're welcome. I like you too. Thank you. If you call me under the program, we can today. Listen, if you feel hot, you take off your shirt. You nice body. I know, but I don't want, to most of the women with the fighting in their husband. You understand me? I know Brad Pitt is very jealous for me. He telephone me every night to take off the program. Many single women watch you. Anka, every single man watch me. I'm very desired. Okay, I leave you. Good night, sweet dreams. Yes. Very good night for you and give you very nice. Love you, kisses Me for you. too. Da. Rasputin. All right, Ruslana. I know Ruslana. All right. Bye. Imnalla titkellem bil-lingwi. All right, hello. Hej, kem taftik f'dulla ġejn nistja. Xu. Taċ kemm mudajja. Tejjef, Tixtos, jadri. Sita ħarix rajjex, President, tixrob ħafna. Xkont għajlek Għajlek. Xrobt l-lumaw. Xinu? Xrobt l-lumawx. Ole, naqra. Inqas minn bija. Flok ta' xogħod jgħidu għalik, un batem dik tal-faċċata. Xi trid titħares għal il-flok? Tlek għara ma tinsax il-flok. Ejja, daqbes fuq ili. Ejwa, tafis fuqek l-oħra. Għandax fuq ila tittantani. Ila tittantani. Noqt naraħħa tamel ċertu għaffajt mi wara ċin. Tot tantaw, kuj uħamollu. Taħseb li tħawat il-bajt għal-proġa fil-kattola. Xaru għaza, jistatistija ma Very disgusting. Very disgusting. I don't like, jena minix t-raġa ta' dawk l-affarijiet. Me like honesty. Toħturin il-pastatati u toħroġ ġiri xeja u toħroġ xej. Għax għalti ta' taħtu jħed għanda u riċipetto jħed. Kellimna għabdik il-lingwa drin. What's in the language? Bl-Inglis jew Russu li trid? Language fid-Russian u dik il-lingwa li ħadd ma jafa u inti tistafa. Biskon, bl-imtrit inkelmek, jina naf l-Inglis, għajżaj, bulizaj, grajbi, ammega bi, bum, sikrinar, fukinar. Dik Ġermanis. Kemm id-braf, drin. Kemm id-braf, u fħalek drin. Mur kompli drin. Alright, waħda bil-Latin, esperpeċi kolċides, regnis kante paċer, Ima indemol. għannak xad, drin, xbidu.
X'inti tajtek dik il-lingwa? Bil-Latin. Latinos, escent in pacer, escor cordires. All right. Lejli tajba tonight, Good in night, good in Morgan, good in Nuden. Di bil-tlet lingwi. Proset, Drin. Murħi, lejli tajba, Drin. All right, cheerio. Ciao, Jena nabħafna lingwi ġibi ma tlaqux mi, bil-pek kollej kullħat. X'kien saħan tlaq lem, ma jfifinu s-sajjejta. Lena ma nafux, naqtawlu l-linja, kretin, tibqa xiddajjaqna, xan nafna x'namlu. L-istess persuna naħseb jena kien hawn ċertu kumpanija ta' ċertu linji li ċertu nies. Għajli! Hello, Adrian! Imbeċilli, dan kelmek wahda u taħtax ta' buffu b'ġimien. Għaraftek jam beċilli. Daqsem il-bezzina ta' ftit ħaddet. Dak ħabib tijaj jem bezzina. Dak ħabib tijaj jem bezzina. Kopjaħ. Ma naħsebni xvoto kopi. Inti titelli għamiltom il-kopis meta konżaj, daqs kemm int ignorant. I must not talk in school għal 200 darba. I must not talk in school u tamil il-bajru simweħlin. Jaġaħal. Xej kien juqod ċikku fenek. Il-mosta kien joqod u kellu randevol kien ħawel il-frawli. Taf inti fej joqod siħbi ma noqodux immollu l-bod. Kien joqod ġo 3 bibin fej il-forn fl-isqaq fej hemm dik l-istatua ta' Santa Marija. Ejja, kont narakom fil-ġakuzzi kontu tinħaslu t-nejlin tomaġi mux li ilu maħmuġ misli. Ciao, ignorant. ċikku fenek ma kellux ġakuzzi, pero kellu il-moħ jakretin barri biqrun ta' ċikku. Barri biqrun ta' ċikku. Barri biqrun ta' ċikku. Orrajti? Boj. Orrajti kif għana? Orrajt, inti orrajt. U mela. Inti orrajt? Intek naqam laħlaħ il-lumu. Le, mux xaf. Xselt imma fil-ħodu. Issa mux għod netlaħlaħ, għod naħasel, ma jaxsibni xuħuta. Ekk xrobt fuq xifiri. Ma nqobbilat. Għal-ħarġa Drin. Issa mmur daqxej flaxija. U mela sawa. Għaxillum il-ħat, u peress li fada li xaġa mill-paga, peress li għada ħanaħdmu għada l-lum għallu ħajti il-paga ħammurnu fuq xi ħaġa. Jien daqsek xogħol issa. Veru, għaxi. Waqqafna xek ħarġet l-ordni mill-gvern. Għax taħdem inti? Nagħmel id-dwifer in-nies. Mux xad tista' għamilhom id-dwifer, mela ħadoqgħod tħallqek magħhom. Ma nistgħux Drin għax dik l-ordni. Sa ħarġet ordni ma nistax tagħmel id-dwifer. Taċċaj, però 15 għandek, baħek 15 li, U mela Drin, issa nitftehmu u nintaqgħu waħda l-ġimgħa d-dieħla ta'. Ma jiena dwifer ma nistax nagħmilhom jien. Le, mela jien qed biex nintaqgħu biex nagħmlu dwifer. Alright, mela. Ta' kompli xbinu l-lejl it-tajjeb u moħħok. Alright, ġifim nis-sena ta' dwifer hija sena sabiħa. Għax intom tgħinu lin-nisa jgirfu l-irġiel. Mela, ħafna jigirfek Drin. ħafna, anka minn it-tini, anka bil-frost tanħob, u meta jitsak il-buċek u tal-ġida bħal Hillary McQueen. Jek. Nkompli Drin. Alright, grazzi. Ciao, Sabir, ciao. Emma, enut li taqdu taħbu, l-irġiel qed ngħid. Enut li taqdu taħbu, tridu tikxfu. Għaxek taħbu ħadbatu, forsi kun hawn xi waħda. Forsi għandha l-istess tara il-film bħal ma rajtina. Hello. Adrian. Ta' żejtun, kif għana ta' żejtun? Sellimlek. Iż-żejtun fejn kien jagħmel meeting minn tof. Daqsekku konna nefqaw kull ma mhux jentax jien għażrajra. Dak iż-żmien. Jaw kemm mhux biex qed ngħidlek. Nati kollox biex neġ dak iż-żmien jien, mhux biex. Eżatt, kulħadd l-istess. Fej, konna niġġieldu l-Maltin ta' fuq il-politika hekk, però kenna Maltin bil-blalen, kenna Maltin. Il-cowboys aħna l-cowboys. Inti ma tiftakarx ħajdlhom storja, inti ma tiftakarx, inti kemm għandek mhux importanti. 28 Għadek żgħir, ħajdlek waħda jiena ma niftakarx laqqas. Darba kien hawn l-Ingliżi u kienu Baħrin dak iż-żmien u kellhom xi jgħidu insomma.
U dak il-ħin insertaw ħiċin il-Maltin mit-toki sax jgħidu ili. U qabdhom il-daw il-Bahrin il-Maltin u bdew jisabtu għom l-emmulaw. U min jolleħ minn hemm, u min jolleħ minn hemm, min jtajru minn hemm, tajru. Qabel ħadd ma kien jitkessaħ. Qabel Malta ħadd ma kien jitkessaħ, għal kontrarju tal-lum li kulħadd jitnejjek bina bir-rispett kollha kulħadd. Illum jitkesħu ta' fej jitkesħu jew wara xemmu bajdrin jew ġal karozza fejn kun jistgħu jaħarbu. Manka barra ta' m'għadniex li konna sieħbi ta' naqdu. Eżatt, kull marret ngħidlek Drejn proset tal-programm. Jiena nixtieq ngħidlek proset li żwieten u kemm inħobb iż-żwieten. Grazzi. Vera bis-serjetà, bis-serjetà. Aħna nkunu ġa garax u fl-offsinar nkunu mill-baħ 15 naraw Drejn u kulħadd tisajjar bħalek spiċċa. Vera, illum sajjar ħannara, illum sajjar. Asta tajjeb. Illum għamilna spagetti pizza. Proset, tajjeb kemm għandek moħħok tajjeb. Proset. U żajna l-bżaru bil-żerrija, Drejn. Iż-żaru użajna bil-żerrija. Bravo. Iġ-żerrija kollox. Bil-żerrija fija sustanzi. Eżatt bħal banana. Il-banana dik il-xulliefa l-importanti, Drejn, ma tix neħħiela. Minni kolla bil-qoxrab kollox dik. Eżatt, jien ma nikolix bil-qoxrab kollox, biex toħġġel iżaqni. Jena u kol, jena kol, it-tarfiħa, għax forse għamil ma nafx, għaxruha, fil-qoxra hemm il-sustanzi. Dak li fija l-qoxra, taf li anka fil-qoxra tal-larinġa, fis minn il-gwerra kien jikru għal-qoxra tal-larinġa, jien ma nikolix. Estra, naraqqas. Għalajlek waħda, dak li ħala għalla kollox tajjeb. Għal kollox hemm skop. Taf li anka rix, tajjeb mux għalina, ta' issa ġifieri. Jena ilu ħafna, ma kienix kontra l-liġi, kelli. U l-għana fajk laqt nafx kienet dik, insomma, tfida. Vera, ilu ħafna, kemm ikun zaħir. U kella problema. Ġiet titaxxex, mhux biċċajt. U kont inti għall-laħam, ma kienx kontra l-liġi l-insomma, u fil-verità l-lum għaw tista' tsomma bil-liġi. Kif, isa, vida. U il-problema kienet għax ma ntijiex affarijiet bis-suf. U ma bdejt inti għal-ġrieden bis-suf u orrajt kienet. Ilu, ta' b'kemm ilu, kien għataw il-kaċċa, kien għataw l-insib, u ġifieda ma kienx għadaw ċuċatallu. U mbagħad mhux biċċaj, dik kienet jħasra mat-tir. Tfido, kienet mat-tir, xax kont sibta barra, naqra kemm minn fik. Kont sibta barra, taf li fiqet waħedha għend, u mbagħad tajjarta, u ma rridx titlaqta, baqgħet li hemm. Mela daw il-ħafna ċerċersu li jtuwhom, daw dik affarijiet normali. Naturali. Għax normali għax jimma badal naħseb. Drejn, aħna naqa dilettanti minn kollox, għanna kaċċaturi, għanna dilettanti tal-karozzi. Efim, nid-delizzi jena kolla favorijom. Meta ħanfaqqaw meeting tajjeb, Drejn. Wara li għaddi kollox li ma tantx fadallu fil-bot, infaqqaw meeting tajjeb, rrit nara l-kaċċaturi nassaba tal-karozzi. Kolħat rrit nara kalli labuhom, kolħat rrit nara, għal-kem mux tajjeb rrit labuhom, imma kolħat rrit nara, għax finalment Malta u d-dinja kulħadd da timxi, kemm dawk li jrabuhom, kemm dawk li ma jrabuhomx. Fimt? Kulħadd timxi Malta. Aħna nimxu fuq il-passi tiegħek qegħdin Adrian. Grazzi siebi, grazzi, ibqgħu imxu hekk. Għax aħna rridu għaw ċertu nies iridu għad-dojo. U jeklu ma dawk li hu minn qasdojo, veri jew le? La, sewwet. U dak nafinajtaw, dawk ta' kollhom pinġija jitimawk. U dawk ta' kollhom ingrafajiet. Ifimni jieħħekjawk, ħalli ma ngħidx il-kelma, jieħħekjawk, ħalli ma ngħidx il-kelma tal-pastazi. Eżatt, flok ifottuk jew, eżatt, proset. Jieħħekjawk bil-pulit. Ej, waħjarek. Il-karozzi li aħna red label qed intuhom Drejn ħajjiġru. Istra, aħerkom karozza? Tek aħna nsuqu ħalfa Adrian nixtieq inselli għal-ħabib tiegħi Cedric tat-Toyota minn hawn. Cedric mhux dit Cedric. Miż-żejtun. Jagħmel l-amara u hekk. Cedric mhux dit issa, Cedric mhux dit. Ħabib tiegħi kbir u bħalissa lilek qed jara għax qalli ċempillu semmini għatlu. Jien kelli 4 ħbieb ta' miż-żejtun ta' kienu b'saħħithom. Ma xogħod insemmija forsi jiddejqu fibni. Mhux hekk. Inselli għalihom il-ħbieb l-antiki taż-żejtun. Il-ħbieb l-antiki taż-żejtun. Jiena ħdejja għandi wieħed milux semmejtu inti. Tajt mux ħatkun bħal dak, u semma li ma nqodx nsemmiħ jien aqqas. U naħseb li taf, u sta nibatlek private, ħanajdlek minnu. Mela, mek kien hemm nies isarbu, anke l-Marsa kien nies isarbu, dal-lum bir-rispett kollu ma fadal ħadd. Mexxilna naqal kelma fuq it-trekka, Adrian nagħmel programm fuq it-trekka. Ejwa, dik kont nagħmel programm, mbagħad ġara tal-karnivirus. Kellu nintaqa' ma' ċertu nies ma ġewx.
Ma nafx il-raġuni. Għajd li għen laqqa Adrian. Kellu nkellem il-wieħed ċertu dublet, ma nafx eżatt x'ismu. Ċertu nogol dak, luk duble, luk. U kellu nitkellem ma tanna xar ma tkellmux iżjed, ma jiena ma ħobx nifrittakom dak li. Emmel ma minna xartax kemm huma ħelwin ġuventuru u pajlita. Jiena nixtieq li jagħmlulkom, ħajlek wara kif jagħmlulkom kif nkun jiena kveda kien nagħmlulkom fuq il-baħar. Fuq il-baħar. Malta, imdawrin bil-baħar, forsi ħafna jitqu jaħasra. Imma daw qatt ma sibru barra minn Malta. Fuq il-baħar li medli kollok istisen tajb tista' tibni l-ikbar kastell. Mela. Qatt ma raw xi pont minn naħa l-oħra daw tal-London. Imma m'hemmx tagħmel, daw in-nies jaħsbu illi ċertu ħobb ma nistax tagħmel, llum kollox tista' tagħmel, basta tagħmlu tajjeb. Mhux hekk. Il-pont ta' Londra li jolaw jinżel. Dak mhux fuq il-baħar jgħid. Mela. Taf kemmu twil dak? Taf kemmu twil? M'għandix idea. Kemmu twil. Però dak sar fis-60s għandi jekk nistejżba, jiena d-data ma tantx nifhem. Ġifieri tal-ħadid u għadu hemm. Aħseb għallhom għandna l-special concrete, is-super concrete. Illum jekk irridu nistgħu nagħmlu pont minn hawn sal-qamar. Għalkemm hawn kox nistgħu bil-qamar diġà. Issa x'kien tasal l-elezzjoni jerġgħu jaqbdu jsemmu Adrian, imma l-isem ħadibqa'. Ħanajdlek. Jiena ma nafx li ma kulur inti. Demet li nibqgħu bl-aħmar u blu. It-trakka taf min jagħmililkom? Min jagħmililkom? Jiena li għaldu maqtuha ħadd ma jagħmililna. Proset. ħadd ma mililkom u ħadd ma jagħmililkom. Ħafna wedi, ħafna ċuċati. Lek mexxi l-kelma għax meta titkellem inti. Issa qed nikkis. Jiena mhux inwedkom tal-għamel trakka. Jien nagħmililkom qabel nagħmililkom it-trakka jien. Qed tisma'. Għax jiena bniedem għalek waħda meta tajt id-delizzju, taf ġarali hu. Ma għodx impalla fil-vojt, forsi ma nixi wajt fil-vizzju. Ġifieri għad-delizzi nagħmel kollox, għax iktar ma jkollna delizzi, iktar jkollna nisferħanin, iktar jkollna soċjetà b'saħħitha u dik. Proset. Kemm qed nara telespettaturi, hawn xi 8,000 qed nara jien. Mela qed tara doppju drejn. Kemm hawn mela? 4,000. U 4,000 u 8,000 mhux xorta mhux. Għaj dak il-wieħed ikun hemm ħafna jaraw ta'. Mhux hekk. Mux tajjeb jew. Insomma, ħad gost inkellmek zejtuna, ħad gost li ċempel, ħad gost. Ciao. Kemm rajtu l-zejtun. Bħal ta' borla, bħal ta' l-belt, bħal ta' kullum kien insomma. Laħwa. Din li tindaħlilkom ġewwakom, bemmet li tibqgħu moqudin ma jkisrukom. Kien x'ħan għamlu? Adrian! Rajt intu wieħed mill-antiki. Kif inti? Ix-xieħ rajt ix-xieħ. Naħseb iżgħar minni dak. X'inhu xbejn? Missierek iżgħar minni naħseb hu. Missieri għandu 52 xbejn. Ikbar minni mela u hija mhux xorta l-istess dawk. Selli għalih. X'taħseb fuq dik tal-karnivirus għax 15 oħra jgħaddi kollox. Saraħ moħħok. Taħseb? Isma' minni ngħidlek jien Vanġelu dak. Ismani. Senza offesa lej il-Kristjaneżmu, ġifieri, meta tajt Vanġelu xi ħafna ma jifhmux. Vanġelu huwa xi ħaġa li hija ħasseħ. Ma jaħsbux li qed inħallat xi ħafna ignoranti. Lili ma xi evanġelista, jew ma xi qaddis, jew ma xi Kristjan. Ġifieri. Għax hawn ħafna li ma jifhmux ħafna ma jifhmux. Il-Vanġelu fil-veru sens tal-kelma Vanġelu huwa dak li tajt huwa veru. Biex ma jaħsbux qed tajt l-eresijiet fuq il-Knisja. Jiena lejja li tajt inti huwa veru. Ben fatt. Għax anka tfajda l-video tal-Loving Malta, kont smajtu dak, u vera, waqad il-kriżi. Għandek raġun xbej. U veru. Bennej tgħidlek xbej bennej. Le, Manwal. Ħadd il-trat miegħi ju. Manwal aħjar dak farfar mir-responsabilità xbej. Le, ma rridx responsabilità. Issa l-meeting jekk tagħmel meeting fejn ħad tagħmlu xbejn tagħmel meeting fejn ħad tagħmlu. Barra nagħmlu. Barra, hekk ikollok bżonn xi fan ngħid li trin. Ejwa, ħana millek reklam intix tagħmel bil-van tiegħek. Ħajja bur. Għandu ħajja għandek xi numru fejn se jikkontattjawk in-nies. Għajdaħlu tiegħi personali.
nisimak nibatulek. Għajdawla ħajċempli għawle. Għax jgħat isfel il-numru, il-problema jgħat miktub fuq karta, jgħat fuq. Proset. Għabbad bid-dawl. U iju, għambat ibatli, u namillek reklama xinti uħed mill-antiki. Ejwa, xbien jindajem narak, kull video li tamel narak, u jekk għamil zawġ meeting, xejtu fuq qoddim għattu sal-axħar bajtem. U għattiħu l-video. U bdejt nuħu l-video, mela. Fido, fej ma l-video? Fido, ġibu miħat l darba. Il-video, il-gofi issa għatqot t-sieħ. Il-gofi. Il-gofi, tibqa il-legend li tatkom sal-axħar bis-sejnat għalikom u għanda qalb tal-jun. Il-gofi, għanda 15 sena u għalla jibirek għadda zdon fuq saqaja. Jiena l-ewwel program l-għamilt meta ġibt il-video, sebtaħa tikdmu, għax tkun hemm dorrija forsi weħeda u bir-Rottweilers. Forsi tejru tikdmu, imma xej, relax. Aħna bħal bulldog nidru li nikdmu ma ma nikdmux il-verita. U xaw ħafna l-lum u ħafna. Nistan selli għazox minn nis. Mela. Nishtiq inselli għal-uħti xeris, l-stegwi kull-jum mid-dar. Insellu għal xeris, orraj xeris, insellu għal... Għal-issa daragħja, da. Inselli għalija. U r-raġel taħħa xon u... U r-raġel tijak xon, insellu għalik, orraj ġvi. Ibżalija xeris, ta? Ibżalija dika uħti ħabib tijaj biex kuntab. Mux ħassib bħala di. Użguru mux ħassib bħala. Għaxina naf il-ħuwa li la ma nafix. Imma huwa mux ħassibu bħalu u li la mux ħassibu bħala. Da, zek. U maħna mux ħassibu bħalna da. U 100%. All right, King. Ok, si, have a complete ring. Ciao. Ciao. Stani ma jarqoċ naħseb. 24 hours jistendika. X'ħin sa? Hello. How are you? Alright, skedda ħad biex battek drin Għandek raġun. Kif inta rajt ħi? Alright, aħna inti sew, kollox sew drin. Alright, intom alright? Alright, aħna t-nisimaw li l-ek drin. Kif intom l-oħra? L-oħra rajt, drin, għamlis insallu għat-telespettatur. U l-mami, u d-dadi, u huk, eccetera, klib, tates. Imma ħobba l-lockdown ma tantx nistaw niltaqaw. Ma, u intom tafuni sewa. Mux jek. Imxejtu ma' l-parejri tijaj, tu l-izminijiet. Eżat. Dejjem li għatin ġara, għal-kem minni xi profeta, xi ministru, xi Tafu li l-iktar l-inqas nies kultant iwaslu l-ikbar messaġġ lill-poplu. Bħal meta David qaret l-Gulija, kien raj. Ġesu, mhux għaxina, biex ħallat ruħi magħhom biex tkunu tafu. Ġesu twiled ġo stalla mal-ħmara u l-baqra. U salva d-dinja. Mhux hekk? Issa jekk qed ngħidilkom jien li kont naf li ġejn is-seba' baqriet koxni u kilhom is-seba' baqriet irqaq. U jekk issa qed ngħidilkom li ġara. U jistad nadikom l-15 xor jispicċa kollox, ma temminnix? Mux ma nemmek xala. Għax ibsa biex temminni, meta jkollok ċertu nista ċertu standard. Li jgħatu l-alarm, li dan huwa oġġett kbir ħafna, u kemmu kbir. Ma nemnu fik, drin, ġifiri. Iwa, pero ifimni normalment, inti ma t-tiex kastab nidem bħali, mux inti, ifimni l-nis l-oħrajn. Pero, min ikollu fidi, u min jara, għandu l-intelligenza, jgħaf li jena bnidem bħalkom, jena ma naffordjax li nixi l-antibiotiku ta' din il-marda bħal nistajġ lekkijiet. Jgħajtara dal-bnidem qed jitkellem il-verità. Jien ma naffordjax naqgħad ċajt u neġi niġi nitkellem hawn. Jekk ma 15 oħra, ma jiġri xek, għajdu int giddib. Bidejna drin mela. Rajt jew selli għal kulħadd. Insomma, drin, jien għandi punt żgħir, żewġ punti żgħar għandi drin nixtieq. Tista' tagħmilhom kbar il-punti, għajdi. Mela dillu l-punti xi ngħid in-nies biex ma jagħmlux kull ma jaraw fuq il-medja. U taf x'inhija għajdi l-ikbar kura ta' kull marda. X'inhija? Xiex? Il-kura ta' kull marda, x'inhija l-kura ta' kull marda? Il-verità, Le, il-verità xi kultant weġġak ukoll. Il-kura ta' kull marda. Hija il-verità.
Pero l-kura, jena ma tlekx il-verita tajba għal-ħajja, tajba l-onesta. Pero biex inti tikkura l-mart, titħaq, tittuħu pjaċir, tittarrid bil-sima, trid iżomru għak pozittiv. Għaj bil-negatività timirdu kolla. Bidweja timirdu kolla, fimċi għetnajdilkom? Tista tixrob 10 biex kem whisky u tkun inkwitat u jaħdmu l-ħazin. Tista ma tixrob xej u tkun ferħan. Għetli kara ma t-xrobx għaxar fliexka u biskita. Le, sissa, pera fimtu l-punt, anka għamil t-xrob l-alkohol, jekk inti tkun inkwetat jaħdim l ħażin. Jekk inti tkun pozittiv, jaħdim l tajb, ġifiri, kollox fil-moħ, kollox fil-moħ. Il-moħ ta' kemmu b'saħtu, il-moħ il-kabrek, il-moħ, tista ma tikolx, għax il-moħ fej il-ġisem. Eżat, il-moħ jek tajdlu għat jieġa mis-subaj ħar juġaw s-subaj. ħan semmikom xi ħaġa jiena, ħan rivela sigrit. Jiena meta kont fitriq li kont. Il-bambin biss jab x'kont nieħu. Forsi minn kollox barra dik is-sistema. Però kont inħossni tajjeb, kont inħossni aħna ngħidu t-tfiq, però verament kont inqeret. Però kont inħossni tajjeb dik li kont nieħu, u verament kont nkun inqeret, però moħħi jibda li inti qed tagħmel tajjeb. U ma konx naf li għed nitlef partijiet minn ġismi, ma konx naf li għed nitkissa, ma konx naf li dan li uħra. Pero l-moħ għed li tamel tajjeb, pero mbagħad meta stembaħ, indunajt. Jibri il-moħ huwa b'saħħtu ħafna. Le, il-moħ xi ħaġa b'saħħitha u dirin. Insomma, dirin, minn hawn nixtieq ngħid proset l-avukat tal-li ċempel u tkellem ta' raġel. Vera ġeli għajt affarijiet ċuċati, imma tkellem ta' nies darba, ġifiri, nixtieq ngħidlu proset minn hawn. Drik naħna ħanħallu. Alright, ċemplu, ta' għolli. U proset tal-programm, u toqgħodx tixrob ħafna. Le, ftit. Għax dak ħażin. Forse niġi dehydrated jekk ma nixrobx. U nixrob l-ilma drink, bħalissa l-manna bżonn nixrob. Naħseb niġuħuta. Ħanajdlek. Għajdli. In wine there is the truth, hemm il-verità fl-imbit. In beer there is strength, fil-birra mis-saħħa, in water there is the bacteria. Għalla ma nixrob water, issa noqgħod nintafa nixrob il-Black Label. Oh, mela xtixrob, Għara ħanamel grok mela. What is the situation of the English when you don't in the alcohol, if the solution, veru? Fimtek, mux jek? Insomma, din, għana għansellu l-kulħat minnaw? Nerġaw nċemplu. All right, nsellim lek. Oh, how is the time? Iwa, sar il-ħin drin. Veru, kem sar ħin? Oh, kif weħħiltni, Neħu gost imma nisabak. You make my day, in the English. Dak laqwa drin, Selli for the oħrajn. I don't in the names. Anonymous. Alright, bye. Alright, drin. Bye. Love you too very much. Alright, ciao. Very much. Ciao. What is this spaghetti? Very good. When is the multi spaghetti for those in the barra? In the spaghetti, It is very good. When the spaghetti of the Maltese mixture is in the very substance, when you go eat. Another, per esempio, it's not Maltese, it's not very substance. When you make it with the Arabali, the substances are in the plate. You don't know if you buy not original, Hello. Alrighty. Kif inti? Alrighty. Okay, jena. Inti alright? Iva, okay. Kif tħalwa zaħira? No gossi ċempilli. Alright, inti il-mami? Hello. Alright, neħu gost li soħdu piċir ta' dawni, veru neħu gost. Alright, Tilt famus, inti? Fimni, l-iskop tija mux l-silfamis, li nara l-kom ferħani. Fimni, għana laqwa nara l-kom ferħani. Alright, Proset.
ta' s-suġġetti titkellem fuqhom u dawk in-nies ignoranti taf kemm għandek rispondi. Law ħallihom fidi, dawx tinkwieta. Inti arani u relax. All right, he. What is this allusion in English in the mic? All right. All right, likla tajba. Thank you very much. Tista' nikol inkompli nikol. All right, he. Good night. Good night or sweet dreams, eh? What is the English? Għax naqra, għax barra ninet jarawni u noħob nispiegalhom jien, fimta? All right, he. Għal eżempel għax ħaggosbi, kom għal eżempel. Ciao. Ciao. Imma, ciao. No, għos li nara in-nies iċemplu. In-nies iċemplu u jieħdu għost. Laħwa, l-lum tawatulkom naqra, pers il-ħatte, after hours daw jedulom, after hours for the weekend. U nieħu għost narakom ħafna u tiħdu il-solution. Għaw ħafna qed tieħdu s-sustanza tal-programm, qed issiru intelligenti malli tarawni, qed issiru ħafna moħħkom miftuħ. U qed narakom tieħdu l-mediċina, qed intikom is-sustanzi. Il-mediċina ta' tal-karnivirus mhuwa xejn ħlief li narakom ferħanin. Mhux tixxejru l-emmolaw ifhmuni, imma il-medicina, għaweda, taraw, orkestra, mux sentinizer, orkestra. Il-medicina li tfejja kull ħaġa, hija li żommru hekk happy. U jekk ir-raġel ma jorqox mal-mara u l-mara ma torqox mal-raġel, ikollok il-problemi. Ma li tordu, u għafimni, raġel ma jorqox mal-raġel fil-każ ta' ċertu każi, u l-mara ma torqox mal-mara. Ħallikom il-karnivirus għax rajtni anka jitbewsu b'dik il-maskla ċuċeska kif tista' tbus waħda libsa l-maskla u liħor libes maskla. ċuċeska, tista' tbusu xuftej ma xuftej, jew tbusu xejn. Jew busu mill-botek. U l-ħor busek. Iskam dak il-film, tara nura tmisnix. Pero jinnajdilkom li veru għatmorru kontra in-natura bħalma Eva ma ħadiċ il-tuffiħa. Għajdi, here, right? How are you? All right, here. How are you? All right. You all right? Ewa, I'm all right. Għawak taħal tarxin. Għawak taħal tarxin. Kif aħna? Mux ħatin. Inti bat id-dinster all right. Xjabel tijaw l-whisky. Għettolli law. Jider minnem. Da mux whisky ta' li nixrob jien, da għajsti ta'. Għajsti? Mela. Għalot li xrob l-alkohol. Għajak għet nixlu jisu il-mamela. Għajak għet nixlu jisu il-mamela. Isma trik nejt lek. Meta ħammorru dejt, jinu inti. Taf inti. Meta nixtru kalendarju. U ejja, li ta' wahda dil-ġimma ta' qabel ma jfaqqa lockdown. U xie faqqa lockdown, intu rajt jew. U xie faqqa lockdown, il-lockdown mela. Aqqas paroli ma fadallu kalt nazzi għal-lockdown mela ħafaqqa lockdown għal Malta. Jek li t-dejt namluħ anka issa. Pero mbagħad ibat li private u namluħ id-dejt ġeja bil-lockdown mela. Tajdux xuċati. Jew inkella bax li l-dirizz u niġi naqasad. Ejwa, sabat li private nibatulek, jiena noqgħod id-dar fej karbonata grocer. Imma mbagħad nibatulek fid-dettall, jekk forsi ma stix fej. U smajt li tħobb is-swat inti. Ejwa. I like in the violence. In the bed. Noblu waħda biflok 50 Shades of Grey, 50 Shades of Adrian. 50 Shades of Coffee nipreferija. Fido, da fejdu. Fido nitfaħ mal-qattus, ma jimportax, dak mbagħad joqogħdu jirranġaw huma għax inkella. Blu filmu, wieħed minn dawk il-bluni. Le, jien m'għandi bżonn minn dawk il-bluni, jien għadni kollox orrajt. Għadek tifla. Għandek xi dubju? Alright, flimtek bebbusu. Alright, hi. Għadha tagħmlu fis-sija. Amma da xogħol, għada xogħol, għada għandi ordnat li mallem li xogħol.
Jek li mallem jibat niflob sinan namlulkom, tibżax. Filaxija mamlu kull-jum ta' xet Filaxija namlulkom, efe ma wetkomx, pero t-nejl arbojġum namlulkom, alright? Alright, qalbi, hej. Hammu, Bebbu. Alright? Hammu. Ciao, ciao. Ciao, qalbi, hej. Ciao, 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 ciao. Dajat Nikol bil-fruketta, min inventaħum daw il-friket. ħafna friket, ħafna skiken, ħafna odda, ħafna ċuċati. Asqat ma kien bil-fruketta. Kemmew ċuċeski. Min inventaħum fil meta għalla ta' kidejk biex tiekol, ew taħħalqek. Fido. When I'm in the explaining of the situation. Kemm of the naughty. Anka d-dittu ċatta tal-friket. Okay, Fido, shut up. In the situation. What is the situation? Yes, hello. Hello. Alrighty. Oh, Drin. Kif inti? Alright, Drin. Proset tal-program xbin. Grazzi. U edit najdlek xaħġa fuq il-Fido xie għatim qarib, Drin. Xeni għamil Fido? What is the matter on the Fido? What is the matter on the Fido? Għajda kullet kemmu bl-Inglis ħabban nis baranin. Għajda. Inti għat, it-tew, tajjeb ħafna lina. Xinu it-te? Mit-tew. Iwa. Tajjeb, dak kemmu tajjeb għalina tajjeb għal-kelb. Jekk it-teħittew maliket. Pero dik sistema antika. Naqbel dik sistema antika li t-teħittew. Għalek għax fuq l-antik irridu nimxu Drin, mux fuq ħabba irħnix. Pero jiena mantijomx tam tajd li għala. Ħalli l-ġisem jevolvi jiena antijom laħamnej uħnix għatma kellom. Pers li l-ġisem inti ma tejnux, il-ġisem li soluzzjoni waħdu. Għarri ma n-testa ħalli l-ġisem jidra l-immune system u inti naħseb tarbu kemm jekk ikollu ċenni xewle, jekk ikollu nix ma jkollux din iżda. Da jkollha ħamnej qatt ma tajtu tewma. Eżatt. Mhux biċċajt qed ngħidlek. U anka ġinġer tajjeb għal-jom. Ifhem, ġinġer qatt ma provajtu pa naf li ġinġer tajjeb għas-sola, tajjeb għal-affarijiet. Kollox dak, Drin, għal-kollox. U jekk ma tafx ma nafx jekk tafx, hawn il-ġinġer beer li ssiba mill-ħwienet Afrikani, tax kemm tajba. Mhix alkoholika, tixrobek pluk tiftaħa u tixroba. Iwa, naf. Taf minni, għaġi jekk inti tidher ħelti, jena nista' ngħidlek ġifieri ċertu affarijiet. Inti lajfi għadri? Mela. Mela, għamil li pjaċir, selli li naqra l-mara xbin. Nsellu għal-mara, mela, le? Kim jisima. Kim, nselli għalik ma' inti-raġel tijak. Unselli għall-letjen, il-delivery man, u għall-iskrifana Natasha. L-iskrifana Natasha kam għanda semma sabiħ. U proset tal-program, Drin. Grazie, siebi, u għarġa ċempel. Narak xbin, ciao. Proset tal-telespetta, tu... Kemmet ċemplu nies intelligenti, kemmet ċemplu nies... Ħallikom storja tal-Griki. Biex tindunaw... Hello! Oh, hey! Alright, how are you in England? I'm doing really well. What about you? When I'm happy to see your call. I'm happy to speak to you as well, Adrian. Vero, of the England, is it good there, of the England, alright, of the virus, far? No, we've got Sorry. The line is piece of cake. What? Il-linja tinqata. I don't know. Maybe the internet again. You know, because not of people understand the English like me. You speak a little Maltese. Alright? Because the misunderstanding is very interesting. Illum,
Jum lom hawnhekk. Happy Mother's Day in the father. Thank you. All right. Your food looks very good, doesn't it? Shinu. The food that you cooked today looked very, very Yes, good. it's Maltese spaghetti with very vegetables and refreshing. Kollox frisk. Are you cooking tomorrow? I cooking every day. I cook every Yeah, day. but are you doing the program tomorrow? Of course, tomorrow is the Monday, and in the Monday I in the program. All right. And how is you? How is you? Okay. How is you and the family? Is it good? We're very, very well. We're all together tonight because we're locked In the England, I understand. Not in the rabbit. A rabbit eating. Ma tiklux fenek in the England. It's true, no England, no. Oh, le, ma niklux fenek. Why you, what you in the food? What do we eat? Well, fish and chips. Fish, I know fish and chips, I go in the Burzabuja. And Burzabuja in the small Hanut. And it's very interesting fish and chips. Really? When you come in the Malta, I take you in that Hanut. And I buy you very, very, very chips. When I come to Malta, you take me there. No problem. If you want, I do the fish and chips. And if you want, I do the Hanut, the shop. Alright? That'd be good. Yeah, that'd be very interesting. I take you the best restaurant in the Malta, but it's the cooking of Vienna. In the cooking of Vienna, nobody. Okay, good. I look forward to it, Adrian. You phone me and I tour leader. Yeah. Alright. Anyway, I've got all your numbers. Thank you very much. I very like when the English in the calling. When I in the English in the calling, the Queen say hello, and the Queen watching my program. I hello to the Queen. The Queen is the dogs small, and she like the dogs as well. Oh yeah, she has corgis. Yes, I know the dog of the Queen. The dog, one of my antenati in the Malta gives to the Queen a dog. When George in the Malta, the first, where is the monument of the El Cafe Elia? And my antenato give it a dog, and the Queen very happy. I bet she is. George in Malta have the dog of my nannu. Buzz every nannu. Oh. That's why Queen in the England like the Malta. We have the golf club, Malta Inglesi. Interesting. Because England like the golf, and I like the golf. Okay. All right. Say hello to the. I'll see you in the week then, and you have a good week. Grazie very much. Thank you very much in English. Have a good fish and chips for me. Have a good fish and chips. Oh, I will do, definitely, with bread fish and and chips. تقليها بالزيت. Yeah. Very good. I like the fish and chips. I like. All right. See you. Okay. I'll speak to you in the week. See you Mala, later. thank you very much for you. Thank you very much. All right. I see you. Hello in the morning. Hello. Yes. Adrian. Hello. How are you in the morning? L'avvocato anonimo, Adrian. Yes. Hello, my friend. Hello. You understand the English? You don't understand the English. It's championship because here is the English channel. I am in the English and you don't understand it. Tali in the morning. What's in the understanding? What's in the understanding? You must have English. You and your aunt. You understanding? I'm not in the understanding. You speak English or I cut it? I cut a piece of cake. I speak English better than you. Yes, butter make you very fat
and no good with the cholesterol. Butter is no good for the health. English better than you. Alright? Il-butter is not in the fish and chips. Kemm inti ignorant. Il-butter mhux fil-fish and we're not in the spaghetti. You do the butter fil-hops. Alright? No the butter for me. Mela lika tiddaħħa in-nies. U mhux tiddaħħa. You don't speak the English. You don't speak the English. I'm not understanding. PBS, no. I am CNN. PBS, no here. In the CNN biex kun taf. Mela dawk kulħadd iridni biex inċempel. You're not understanding. You're not understanding. Is the English? Kemm inti ignorant. Is the English here? You're not in the program of this also. It's in the English. You're not understanding. You cut the line, but in the other side, you're here talking in England. You know, Mr. Stenduna, you're not in the same program. You're in the Jerry Springer here. You're in the Jerry Springer here. Come how you the idiot. How you the idiot. We know the Bambusha talking for you. Is the Jerry Springer in the here on program? You are very ash, you very in the you don't notice the difference, sister. You know in the hearing, I know capito, you ħafna parlaro, italiano here, italiano, io no capito, tu no bravissimo. Pentola, cazzola, ħafna bajt fil-cazzola. Tu no si capito. Io parlavo francese, speaking Dutch, e parlavo spagnolo. You know in the language, capito? Io no capito. Ignorante, quanto ignorante. Io no trasmissione. Il maltese, io non ho capito il maltese. You ignorante. Mandonax li qabat miegħi kemm inti ignorant. Kemm baħnan. Hello, siebi, alright, inti battajjeb ta' liħor kemm baħnan li alright. Asinduna li qabat liħli? Kif baħna siebi, rajtu liħor kemm baħnan, asinduna li muxjien. Tiżżomm il-poplu, id-dar, u proċess tal-inizjattiva li qed tieħu, qed nieħu biex narak tixrob ir-red label. Ma dak mhux red label, dak il-ma mħallat. Kieni naħsebu. Ice tea mħallat bil-kini, ħalli mhux kontra healthy safety. Kemm qed nieħu biex nisimgħek titħadded bl-Ingliż sieħbi. O vero, għasenduna dak li qabat lili, o vero. L-lum program qawwi, kellek il-rekord l-lum xi 4.3K. Marelli. Ejwa, qawwi ta' vera. Inti you're right, sieħbi. Alright, it's alright. Alright, well, ifhimni. Tidher li alright, Isma, ixrob il-whisky, kull il-bżar, kull il-tem, etc. Il-wimbit qed nixrob jien mhux whisky. Imbit aħmar jew abjad? Rosé, vinos, kif jgħidu bil-Latin? Vinos? Malaz. Vinos veras. Escrucciola panteras, ġifiri, ot attent mill-pantera, xtigir fik. Ta' di, taw. M'għandix panteras palissa. Ta' di l-pantera, ta' di. Di pantera, da xtesku ta' qattus, pero ġabitu pantera, mill-Eġittu ġabitu pantera. Fimtek, kan ċempellek naħsi. Isma, ente t-dumma ċempel, ta' għet nid-deq ma nisumma. Naf li tkun t-nċempel, imma. Wieħed, ħajla, ente wieħed, mill-antiki. U l-iktar intelligenti, b'rispett kollu kulħadd. U jiena jena ma ninsix minn fej bdejt. Għax minn nesa minn fej beda, minn fej nesa minn fej għadda ntileb. Naf. U ġifiri, b'rispett kollu jiena l-antiki, ta' l-ewwel iġu l-aħħar, u tal-aħħar mhux ħajġu l-ewwel. Però, inżomm. Jek ma importax. Mela. Bil-Maltin kollha ejja nagħmlu kuraġġ laħwa di bħal sħaba ħatgħaddi minn fuq hekk il-bombinerit u jekk il-bombinerit jiena
Inti, għandi għam lezzjoni daw il-telespettaturi, ok, kido. Basta sido. Inti, kont miegħi fil-bidu, le? Miegħi fil-bidu net. Għandek da xi fiduċja fija? Għandi. Għajdu għamil daw in-nies. Wara 20 sena, min biddil għal-Marsa? Inti. Permezz? Ta' xiex? Inti, u jena onorat li nejt li jena votajtlek. Grazzi. Ġifiri jena bitċa bniedem lajt minn ġol blad, biddilt il-Marsa, issa nbiddel il-Malta u koll, u din għal-karnivirus tinsewa u koll. Le. Ifim nek il-bambenerit jena l-lum ħarġ dawra bil-karotza manżiltin kien ġifiri ma jabżux fuq il-nis, ma vera manżiltin kienu ħatti xil nara l-dinadar ta' Maltek, u kull darba nħossab ta' Altek nara il-familji tenżu l-plan darba mal. Jena kont wissejtom, għajdu wahda. Il-skop ta' ċertu nies mux tal-politiċi Maltin, ta' ċertu nies li ma stax noqgħod ngħid dak u li jħorax huwa li jkissru il-Malta. U biex tkisser il-Malta trid tkisser is-soċjetà. U biex tkisser is-soċjetà trid tkisser il-familja Maltija, imma l-familja Maltija trid tkisser zik. Demet li hawn jiena. Daħlu ħaġa moħħkom. Lejna napprezza tal-istamen tal-filmati li qed tistella kuljum fuq Facebook u tal-li tmur live kuljum. Imma li rrid ngħid jiena llum wara dawra bil-karozza ġifieri ma nżilx nkun ċer ġifieri qatt illum bil-karozza ma Malta nżil ta' Talija ma Malta bil-Buda ma xlok kif ġejt l-ispazja u bdejt nara l-nies jekk mal-galleriji jagħmlu il-bandera ta' Malta. Il-verità minni li qed ngħidlek di naqta' li kull di oħra. Afta ta' qalba li jekk nara il-pajjiż tagħna konna sejrin tant tajjeb ġifieri hekk ekonomija, u business u issa kwalta u minn taħt tal-problemi kollha minn bil-loan minn bil-kera tan-negozju tiegħu. Imma l-ħwa nagħmlu koraġġ vera mhuwiex minn faċli, jiġifieri nibqgħu sodi, ħalli jekk il-bambini tgħaddi tisħaba li għaddejja kera minn fuqna. Però rridu nobdu daqsxejn l-ordnijiet, mhux niġu naqgħu nqum l-ordnijiet biex tgħaddi, biex ikunu ċari. Le, rridu nobdu d-direttivi li għedġitina l-gvern u l-autoritajiet tas-saħħa. Imma jankunu maqudin bħala Maltin ħalli nibqgħu mixjin fit-triq li konna sejrin tajjeb, mhux forsi mhux kulħadd kien sejjer tajjeb, imma il-maġġoranza tal-familji ġifieri u għandna napprezzaw kemm konna ħjar meta konna għarax. Hawn min iggerdi għarax ħajqu max-xogħol u hawn min bħal l-ewwel wieħed ġifieri. Imma hija napprezzaw li il-ħajja ir-rutina ta' normali, ir-rutina li aħna ndorrin bija normali, qed tifhem ġifieri ejja napprezzaw l-aħwa wejja u nisimgħu mill-awtoritajiet mhux niġu naqgħu nqu. Tajjeb li nisimgħu. Jistgħu ma jiġix li jew lilek, imma hija nagħtu każ li bħal speċi jismanna l-anzjani tagħna li rridu naħdu ħsiebhom, qed tifhem ġifieri ejjew nibqgħu maqudin Maltin aħna l-aħħar mill-aħħar dejjem irbaħna. Ġifieri aħna jekk nibqgħu sejrin hekk, illum nżild naqra ndur naqra t-toroq ta' Malta b'aħtek toroq, ġifieri kulħadd qed jagħmel l-efer tiegħu, ejja nibqgħu flimkien ħalli nibqgħu maqudin. Adrian ħallilk hawn korrett jieħbi, jien Sheldon ħanselliha l-kulħadd u dan nkomplu bir-ritmu li għaddejjin ta' sieħbi. Grazzi kien, grazzi u għarġi ċempel. Ciao kien, ciao. Tela, Sheldon, u ħana tlaqina wkoll, ċirjew.